Il-President ta' Malta Luis Colero Preka ippresedit it-tnedija tal-Premjijiet għan-Nisa fin-Negozju. L-iskop tagħhom hu sabiex jarfu l-parteċipazzjoni tan-nisa fin-negozji li għandna f'Malta. F'din l-edizzjoni se jkunu onorati l-kisbiet tan-nisa, fosthom bi premju għan-negozjanta tas-sena, negozjanta żagħżugħa tas-sena, kif ukoll premju lil kumpanija tal-eċċellenza, dik il-kumpanija li turi kemm qed tippromovi lin-nisa fin-negozju tagħha. Il-President Colero Preka sostniet li dawn il-premjijiet jiċċelebraw id-dedikazzjoni u l-impenn tan-nisa li ħadmu bla qiegħda u għelbu l-ostakli li ltaqgħu magħhom bl-impenn, il-ħidma u l-innovazzjoni tagħhom. L-għan ta' dawn il-premjijiet hu li jiffukaw fuq il-kisbiet tagħhom kif ukoll sabiex ikunu ta' eżempju għal nisa oħra fis-soċjetà. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' HSBC Malta Andrew Bini qal li llum 60% tal-gradwati mill-Università ta' Malta huma nisa. Iżda mbagħad huma biss 5% dawk li għandhom pożizzjoni fuq bordijiet tal-kumpaniji. Dan hu l-iktar persentaġġ baxx fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u sostna li d-diversità ta' ħsieb minn dejjem kienet komponent essenzjali għas-suċċess ta' negozju. Dawn l-istatistiċi juru li l-ekonomija tagħna ma tistax tirnexxi u tikkompeti internazzjonalment fuq medda twil ta' żmien jekk it-talent tan-nisa fin-negozji f'pajjiżna ma jitħallix jimraħ tassew fil-libertà. Wieħed jista' jipparteċipa f'dawn il-premjijiet billi jidħol fuq is-sit www.mbwya.com.mt u jissottometti l-applikazzjoni tiegħu sa 26 ta' Novembru. Dawn il-premjijiet għandhom l-appoġġ tal-HSBC Bank Malta.